Il-Gvern qed iħares aktar inċentiv biex jiddirezzjona l-investiment u l-għażliet f'Għawdex li ħarsien tal-qalba tal-irħula u l-ambjent naturali fost oħrajn. Dan biex anke jibni fuq l-inizjattiva eżistenti bħal iskemi b'saħħithom għax-xiri tal-proprjetajiet f'żona ta' konservazzjoni urbana, dik magħrufa bħala l-UCA. Tkellem dwar dan il-Prim-Ministru Robert Abela meta ltaqa' ma' seba' organizzazzjonijiet Awċin li jaħdmu fuq l-inizjattiva għal Għawdex biex magħhom jiddiskuti proposti li qed jagħmlu għal gżira. Filwaqt li kien hemm biex jisma' l-proposti, il-Prim-Ministru Abela tkellem dwar is-suċċess ta' Għawdex fl-aħħar snin u kif ir-realtà llum inbidlet, tant li Għawdex sar mutur u mhux aktar mażra, fl-istess ħin li wieħed itjuh ħsieb il-ħarsien ta' dak li jagħmel Għawdex uniku. Hawn Dr. Abela spjega li meta l-Gvern għażel li għal Għawdex jagħmel skemi aktar ġenerużi għal dawk li jridu jirrihabilitaw u jirrestawraw djar kienet jibgħat sinjal ċar. Il-Prim-Ministru Abela qal li issa fuq dak is-sinjal il-Gvern irid jibni l-inizjattivi ġodda li ma inizjattivi jkunu jiġġabu fil-kol flimkien jieħdu ħsieb lil Għawdex. Il-Prim-Ministru żied jgħid li l-budget li ġej jitgħid sinjal ieħor dwar dan ukoll, waqt li rifera għal proġett kbir ta' spazju miftuħ li jsir fil-qalba ta' Rabat. Huwa ħeġġeġ is-seba' organizzazzjonijiet biex jieħdu sehem fil-konsultazzjoni pubblika li għaddejja dwar dan il-proġett, għax dan qed ikun wieħed mill-proġetti ewlenin li jġibu bidla kbira f'Għawdex. Dan il-proġett iħares il-ġenerazzjoni ta' żona sħiħa mifruxa fuq medda ta' aktar minn 22,000 metru kwadru. Ċentrali din il-viżjoni huwa l-fatt li ż-żona li llum hija okkupata minn parkeġġ tiġi trasformata fi spazju miftuħ u aċċessibbli għal kulħadd. Il-Prim-Ministru Robert Abela nnota wkoll id-deċiżjoni li ħondoq ir-Rumien għandu jibqa' mhux mittiefes u spjega li l-Gvern b'mod konsistenti bagħat messaġġ ċar kontra l-iżvilupp fuq din l-Art Verġni. Għall-laqgħa kienu preżenti il-Kunsill Reġjonali Għawdex, din l-Art Ħelwa Għawdex, Awċin, Wirt Għawdex, Gozo Business Chamber, Gozo Tourism Association u l-Gozo University Group.